li żżomm kelb marbut b'gaġġa llum il-ġurnata l-grazzja tal-Alla ħatilqak b'multi kbar u Alla ħares lew. Però lilek innifsek inti, iżżommok marbut b'xi mod jew ieħor, f'liema sens qed ngħidu hekk. Mela pereżempju xogħolok bil-qiegħda, tmur id-dar terġa' tmur qudiem it-television, jien naf, is-suq bil-qiegħda, literalment inti irbat lilek innifsek trid jew ma tridx ma dak is-siġġu. Issa, x'tista' tagħmel? Mhijiex illegali li inti toqgħod bil-qiegħda, però kellu bżonn jasal iż-żmien illi aħna issir illegali li tagħmel iktar minn ċertu ħin bil-qiegħda. Għaliex? Għax wara kollox il-saħħtek inti qed tagħmilha ħsara, u jekk qed tagħmilha ħsara il-gvern irid iħallaslek biex inti tfejjaq il-mart u l-kundizzjoni li ġiet bidejk. Għalhekk jiena anke naqbel illi sa ċertu punt jalla xi darba jkollna anke liġi li tgħidlek isma' trid tagħmel l-exercise ċertu ammont ta' ħin fil-ġurnata. Forsi mhux ta' kuljum, imma ċertu ammont ta' ħin akkumulat f'ġimgħa. U għalfejn qed ngħidlek, għax meta inti ħatorbot lilek innifsek bil-qiegħda, ħatikreja ħafna problemi ta' saħħa, ta' pressjoni, ta' mart, jien naf insemmu barra minn fuq anke ċertu kanser, diabete, insomma, m'għandniex għalfejn kollha smajna bihom dawn l-affarijiet. Min-naħa l-oħra, jekk inti ħatibda anke tħol dik iċ-ċinga tiegħek trid tiċċaqlaq. Mill-ewwel, ħafna nies jgħidulek mill-ewwel nibda nħossni aħjar, iktar pożittiva jonqos li l-ġieħ norqod aħjar bil-lejl, bla ma rrid nifanga inqas anke għax isu l-exercise qed jagħtini dak iċ-ċertu stimolu illi bekk m'għandix bżonn ċertu ikel żejjed, jew m'għandix bżonn nikkalma għax l-ikel ġieli nfittxu ħakka biex nikkalmaw, so on and so forth. Mela kif inti ma torbolx lil pett tiegħek bħal kelb, tintrabaċ inti stess, u ħanitolbok li dal-video tagħmlu like jew love u share, ħalli jekk il-bambin irid forsi jkun hemm iktar nies li jaraw dan il-video u jieħdu azzjoni bih. Għax inut li naraw daw il-video se ngħidu kif inhi u ma nagħmlu xejn, għax literalment maħna ħanakkwistaw xejn. Però jekk nitalmu xi ħaġa u nagħmluha, nistgħu ħallu differenza kbira. U forsi b'dak ix-xejn tiegħek tista' inti timmotiva u tgħin tibdel il-ħajja ta' xi ħadd ieħor ukoll. Jekk nista' ngħinek, tista' anke tibgħat li private message kemm fuq il-page tagħna New Better Life jew tfittex lili Mattejus Grasso u kif nista' ngħinek jekk nista' ngħinek bil-qalb. Niltaqgħu.